L-iżviluppatur Awċi Joseph Portelli waqqab effett immedjat il-permess biex jibni villa kbira bil-pool fil-qala Għawdex fuq art ODZ wara li l-approvazzjoni mill-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar għajmet kontroversja sħiħa. Id-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar mejjuna mir-rappreżentant tal-Gvern fuq dan il-bord, id-deputat Clayton Bartolo li vvota favur waslet għal kritika tal-NGOs u tal-Oppożizzjoni fil-waqt li kkawżat ukoll battibekk kbar fil-Partit Laburista stess bil-membru parlamentari Ewropew Alfred Sant, iċ-ċermen tal-Midja Laburista Jason McAuliffe u l-kandidat Cyrus Engerer kienu fost dawk li ħaduha kontra d-deċiżjoni tal-Gvern u l-partit tagħhom stess. Fl-aħħar ħinijiet itkellmu ma' Net News il-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista fil-Qala li jħossu li din rebħa għal poplu tal-Qala. Saħħu li jinsabu kuntenti li flimkien mal-Partit Nazzjonalista kienu fuq in-naħa tajba tal-istorja u ta' vuċi għar-residenti tagħhom. U ma ringrazzjaw lil dawk li naqdu f'din il-ġlida favur dak li sew ġust fosthom anke l-qdiet ambjentali. Il-Kunsillieri Nazzjonalisti wedu li se jkomplu jaħdmu ħalli jiżguraw li kull żvilupp li jsir fir-raħal ikun wieħed sostenibbli bir-residenti jiġu l-ewwel.